L-Odwa tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Illum, 11 ta' Novembru, il-Knisja tiċċelebra l-ħajja ta' San Martin ta' Tours li kellu mħabba speċjali għal-foqra. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Martin u fl-istampa sabiħ li deret hemm dak l-inċident magħruf ħafna ta' Martin li kien mill-Ungerija. Twilet mill-Ungerija għalkemm imbagħad għex ħafna snin Franza u miet fi Franza u meqjum fi djoċeżi ta' Tours fejn sar isqof. Imma kien għadu mhux nisrani, kien qed jipprepara biex jitgħammed u kien soldat fl-Armata Imperjali, anzi kien soldat fil-kavallerija. Darba minnhom kien rikeb fuq iż-żiemel tiegħu jiltaqa' ma' wieħed tal-lab fit-triq li kienet iterter bil-bart u it-tradizzjoni qawwija tgħid li Martin qabad il-mantell tiegħu li kien ikollhom is-soldati u r-rikkieba tal-kavallerija bis-sejf qasmu fin-nofs u nofs taħ lil dan it-tallab, lil dan il-fqir. It-tradizzjoni tkompli li bil-lejl jidillu Ġesu libes dan il-mantar u jgħidlu jien kont din l-idea ta' Ġesu li tibqa' anke fil-ħajja tal-qaddisin li dak li nagħmlu mal-iżgħar fost ħutna qegħdin nagħmluh miegħu. Din il-ħaġa ma nafux hekk imbagħad jiena meta nisma' din it-tradizzjoni antika mbagħad nibda ngħid imma forsi veru kienet l-istess biċċa drabb għaliex din il-biċċa drabb baqgħet tiġi imħarsa f'Tours fejn imbagħad sar isqof San Martin. U il-post fejn kienu iżommu din il-biċċa kappa kienu jgħidula kappella. U min jieħu ħsiebha kien jissejjaħ kappellanus. Meta aħna din il-kelma kappellanus nużawha għal kappellani tagħna. Il-kelma kappellan ġejja propju minn tradizzjoni antika ta' dak li kien jieħu ħsieb din il-biċċa kappa ta' San Martin ta' Tours. Xi ħaġa oħra li nixtieq infakkar lil familji tagħna li bħallum jiena niftakar il-mamà meta konna żgħar kienet tagħmlilna dejjem il-borża ta' San Martin. Jiġifieri milux aħna introduċejna din l-imbirka festa tal-Halloween u nsejna il-festi tagħna. Kienet tradizzjoni antika fil-familji li niċċelebraw il-karità ta' San Martin billi li tfal tagħna li żgħażagħ tagħna membri tal-familja kulħadd jirċievi borża b'xi ħelu u nafu aħna lajta Maltija u Awċija ġews Qastantin kemm inħobbu il-San Martin. Ġifieri aħna għandna tradizzjoni tagħna fejn qegħdin daw it-tradizzjonijiet daw ukoll fihom il-kummerċ tal-min irid jagħmel kummerċ jista' wkoll. Għax aħna qed nintroduċi ħafna affarijiet biex nagħmlu l-flus, imma ninsew it-tradizzjonijiet sbieħ tagħna li huma tradizzjonijiet ta' għoża fil-familja, ta' karità ma' xulxin. Mela jiena ma ntellef il-ħadd il-kummerċ imma għandna okkażjoni oħra biex nifirħu flimkien u niftakru fil-qaddisin tagħna. Jiena nawgura l-koll illum il-kull min jismu Martin, Martina, għandna wkoll komunità sabiħa l-Baħrija iddedikata propju lil dan il-qaddis u anke kappelli oħra dedikati lil San Martin fil-Gżejjer Maltin. Jew nitolbu l-interċessjoni ta' San Martin biex aħna nkunu nies li f'xulxin naraw il-Ġesu. Bħalma Ġesu għallem li San Martin kien għadu ma tammitx.
imma kienet qed jipprepara l-magħmudija. U kien diġà beda jgħix il-Vanġelu konkret u Ġesu qallu dak li għamilt ma' dak il-fqir għamiltu miegħi. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba li xulxin nittrattaw lil xulxin b'mod jibes, mhux bil-karità li għallimna San Martin. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li sħof San Martin f'ħajtu f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek. Ġeddet fi qlubna l-ġubiet tal-grazzja tiegħek biex la l-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Fl-Erf hemm spiritu intelligenti, qaddis, waħdini, ta' ħafna mliet, fin u attiv. Jinfet fil-font u teba' m'hemmx fih. ċar u ebda ħsara ma tista' għalih. Iħobb il-ġid u misnun sewwa. Xejn ma jżommu u l-ġid jagħmel. Iħobb il-bniedem, sod u żgur blankwiet. Kollox jista' u fuq kollox jassess. U fl-erwieħ kollha jidħol. Imqarf dawk intelligenti, safja u fini sewwa. Għax l-erf jitħarrek aktar minn kull ħaġa oħra li titħarrek. Minħabba s-safa tiegħu jidħol f'kollox u jinfirex ma' kull imkien. U bħal daħna ħafifa tas-seta ta' Alla. Nixxija safja tal-glorja ta' dak li jista' kollox. Għalhekk xejn imdennes ma jidħol fih. U raġġ ta' dawl ta' dejjem, mera bla teba' tas-seta ħaddiema ta' Alla u xbija tat-tieba tiegħu. Għalkemm hu waħdu kollox jista'. Jibqa' dak li hu fih innifsu u jġedded kollox. Minn żmien għal żmien jidħol ferwieħ qaddisa u jagħmilhom ħbieb ta' Alla u profeti. Xejn ma jħobb Alla jekk mhux dak li jgħix mal-erf. Għax l-erf jiddi aktar mix-xemx u aqwa minn kull ġema ta' kwiekeb. Mxebbaħ mad-dawl u isbaħ minnu. Wara dawl il-jum jiġi dlam il-lejl, imma l-erf l-ebda ħażen ma jista' għalih. Jinfirex minn tarf sa tarf tal-art bil-qawwa u jmexxi kollox bil-ħlewwa. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Hi mwaqfa fis-sod fis-smewwiet. Min nisel għal nisel il-fedelta tiegħek. Fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod, ngħidu flimkien, għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. B'digrit tiegħek għadhom sħaħ sal-lum, għax kollox huwa l-qadi tiegħek. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl ifhem lil min ma jafx, ngħidu flimkien, għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Ħajiddi wiċċek fuq l-għaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Ħanibqa' ħaj biex infaħrek, ikunu d-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi. Ngħidu flimkien, għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Jiena d-dilja, intom il-frijaj, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kien se tiġi s-saltna tal-Alla. U weġibhom, is-saltna tal-Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru,
Lanqas ħadd mhu se jgħid araw hawn jew hemm għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu qalilhom għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bejn il-bniedem u ma tarawx. U jgħidulkom araw hawnhu jew arawh hemmu tmorrux, tiġrux warahom. Għax bħalma berqa tleħ u tiddi minn tarfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jbagħti ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Ġesu jirrita ruħu kważi għandu allerġija għall-affarijiet sensazzjonali. Drabi oħra pereżempju jgħidulux sinjal se turina biex inti tagħmel dan, niftakru meta qabżitlu u qabad sawt u beda jaqleb l-imwejjed qalulu sinjal tatina li għandek is-seta tagħmel dan. U illum qed jerġa' jirrepeti din ħaġa fi 17 il-kapitlu tal-Vanġelu ta' San Luqa, Ġesu jafżana li m'għandniex noqogħdu nistennew affarijiet sensazzjonali biex nindunaw bil-preżenza ta' Ġesu. Ħanieħdu pereżempju l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw fl-offertorju aħna inwasslu fuq l-artal ftit ħobs u ftit inbit. U bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bil-kelma ta' Ġesu li jirrepeti s-saċerdot, dak il-ħobs u dak l-inbit jisiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Bit-tiswib tal-ilma kull wieħed waħda minna sirna nsara huma ġesti sempliċi għall-aħħar, b'elementi sempliċi. Imma permezz tagħhom il-mulej jagħmel l-opri tiegħu u juri l-qawwa tiegħu. Qawwa li ma tħobbx ħafna storbju. Imma Alla jara kollox. Ma naħsibx li San Martin pereżempju u għaddej fuq iż-żimel tiegħu jiltaqa' ma' dak it-tallab, iterter fil-bart, stiden tat-television, jew inkella xi ħadd biex iġibilu fuq Facebook din li se jagħmel. Kienet bejnu u bejn dak il-fqir. Fis-satra forsi ta' xemx niesla memħat. Imma il-mulej ma nesiex dak li jagħmel Martinu. Għax l-akbar xut għalina mhux is-social media, mhux iċ-ċabċib tan-nies jew la tal-folla. U Ġesu wkoll ma jimpressjonax ruħu. Ġuda tad-Dew fil-fatt qallu għaliex min tisseturi lilek innifsek lil kulħadd imma lilna biss. U Ġesu jirrispondih, għax hija kwistjoni ta' mħabba. L-imħabba mhix kwistjoni tal-folla jew tas-social media. Hija relazzjoni personali li jiena nirrispondi b'imħabba għal min nifhem li jħobbni ħafna u taħajtu għalija. U fil-fatt il-mulej jgħid meta niġi jintom se tindunaw ta' bħalma tindunaw li ġejja sajjetta meta jleħ bħal ġurnata tal-lum, meta tleħ il-berqa ngħidu sejrijat għax id-dawl jaġġel iżjed mill-ħoss. Lew naraw il-berqa u mbagħad ir-rada. Imma hekk se jkun evidenti meta jiġi. U ħafna drabi wkoll juri lilu nnifsu b'mod li aħna nifmu li hu l-mulej. Imma ma nippretendux li se narawh fl-istorbju jew fil-la tal-folla. Nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Martin għalina l-koll huwa l-ewwel nisrani li ġie iddikjarat qaddis mill-komunità mingħajr ma kien martri. San Martin ma mietx mewta violenti, miet minħabba l-mart li kellu
waqt li kien missjoni biex bil-paċi bejn xi qassisin li kienu ġildu bejnietom, għax id-dinja ma titbiddel qatt donna. U mhux għax forsi taħ kedda, insomma kien wasal il-mument tiegħu u miet fuq din il-missjoni li ġib il-paċi. Imma ma mitx martri, imma xorta huwa l-ewwel qaddis mhux martri li ġie ddikjarat konfessur. Konfessur xi tfisser? Li stqar il-fidi tiegħu bl-imħabba matul ħajtu, mhux billi ċarċar id-dem, imma bil-paċenzja li ħa matul ħajtu. Kemm għandna qaddisin hekk fid-djar tagħna. Nitolbu għalihom ukoll bl-interċessjoni ta' San Martin. Imbirek int mulej Alla tal-Ulinkom. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum fġieħ San Martin. U għatina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem mixja fit-triq it-tajba, sew fil-għena u sew fit-tiġrib. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Martin, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-għer bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna flori tas-smawit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna flori tas-smawit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rat il-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan
tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti, ma' San Martin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu aħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dawnu l-ħaruf talla, dawnu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun fejn.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-għaqda, għamel li rida tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek. Biex San Martini ngħata lilek bruħu ġismu, hekk aħna jkollna l-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju għal Caritas Malta għal dawk kollha li fil-Knisja f'Malta jiddedikaw ruhom għal karità għall għajnuna ta' Ġesu fil-proxmu. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ta'ammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif is-semek dafla. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejja għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif is-semek dafla. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dinubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dinubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajdu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk dafla. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal. Missier eternal. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filorju. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġi. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisom Malla Biex ikun jistħoqina dak li wedna Kristu. nitolbu.
Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sid. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieq. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missiera. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Prega. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Martin. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.